Issa, fuq l-esperienzi. Titħax bija, man. Please, ħanibda from day one. ħadd ma jista' jmer il-ħadd min kun xi xikultant, tiddejaq tajdu, mux tistita, ma di vera ġrat meta kelli 9 xhur. 9 xhur. Taqdi tiftakar. Il-fenomenu Taqdi tiftakar. jekk tesperjenza darba, Tesperjenza. Inserta li u missieri mietu waqt li ommi kienet bitqala bija. Infatti ħasbu li ġej l-Antikrist. Dal-mewtiet kollha ċetar bija. Onna niżewġ minna n-nit mietu. Ovvja kien hemm il-kwistjoni ta' meta twilet li ridu jsammuni għannannu, ommi ma xtaqgħetx għax. But anyway, sawta qatt marawni u missieri kien iż-żgħir fil-familja tiegħu. Apparti milli ommi u missieri qabli kien hemm tifla li twildet u mietet. Kasobet kien hemm kemm dil-ostra stennija għal dal-tarbija. Anyway, twilit. Jiġi żmien konna noqogħdu l-ħamrun li ta' tarbija nistembaħ u nara żewġ spettri. Imma ma niftakar xejn iżjed minn daw is-sew spettri. Jgħaddi żmien kelli 5 snin. U kont nħobb nilab bir-ritratti. Kien konna ritratti li ħadna tal-familja u x'nafin, u l-għana tiegħi kont nilab bihom dawn, qed nagħmel dak ma' dawk u qed nilab. U nara ritratt ta' dawn it-tnejn min-nies iżommu tarbija li kienet kuġin tiegħi hemmhekk, in-nannu George u n-nanna Marie. Immur niġri għand ommi ta' 5 snin. Ma, daw kienu ġew jarawni darba dik baqgħet. Ta' 5 snin. Fil-memorja tiegħi baqgħet imma jien il-daw it-tnejn qed narhom mas-sodda, nara l-istess uċuħ bisima f'wiċċhom. In-nannu kien twil, in-nanna qasira, qed nara daw it-tnejn. U kif esperjenzajthom f'daw ir-ritratt jien moħħi tagħni dik lura dik il-memorja li għaddaw rajthom x'imkien. U mort niġi għand ommi da ġifieri ommi xida ta' bċaxxol li kesħet. Fej rajthom ibni? Insejt ma rajthom, ġew ma s-sodda. Assja. Ovvju, bdiet rotteslaleb għanna, najdu tal-barruħom, namlu qoddisa, u taf kif nħuma Mixi? kif jaħseb So, bazzikament dak kien l-ewwel naħseb what's the word? Experience.